Il-Partit Nazzjonalista kif dejjem għamel se jkun hemm u se jibqa' hemm għalik sabiex int verament ikollok kwalità tal-ħajja li tixraqlek. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tnejn filgħaxija kien qed jindirizza laqgħa politika illi saret fil-gażin tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi. Għaliex int jixraqlek aħjar, il-Partit Nazzjonalista kif dejjem għamel se jkun hemm u ser jibqa' hemm għalik. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista kien għadu u se jibqa' jgħożda l-avveniment storiku tal-kisba tal-indipendenza għax mingħajr it-twelid tan-nazzjon Malta qatt ma setgħet taqbad il-mixja tagħha biex tkun stat sovran. Mixja li wasslet ukoll biex grazzi għall-Gvern Nazzjonalista Malta saret membru tal-Unjoni Ewropea. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li huwa għalhekk li llum il-ġurnata rridu nkomplu naħdmu sabiex ikollna kwalità ta' ħajja li verament tixirqilna fejn kulħadd ikun jista' jlaħħaq mal-ħajja. Li nkunu nistgħu ngħixu. M'hemmx għalfejn li ngħixu b'mod sinjur, imma li ngħixu b'mod dinjitus. Żgur mhux possibbli għal dawk l-eluf kif semmew anke l-kelliema tal-qabli bil-fatti partikolarment l-anzjani tagħna illi jgħixu ħajja dinjituża bl-għoli tal-ħajja dejjem tila. Bernard Grech semma wkoll is-sigurtà fit-toroq ta' pajjiżna. Ma nistgħux nibqgħu ċassi quddiem iż-żieda fil-kriminalità. Irridu ninvestu fil-komunitajiet fejn hemm multikulturaliżmu, ninvestu f'edukazzjoni, ninvestu fil-lokalitajiet b'aktar għajnuna lill-kunsilli lokali. Ma naqasx ukoll li jitkellem dwar it-tema tal-ambjent. Żgur li ma jistħoqilniex li ngħixu f'pajjiż fejn it-telqa saret l-ordni tal-ġurnata. Bernard Grech qal li ż-żgħażagħ huma l-preżent u l-futur ta' pajjiżna. Iż-żgħażagħ iridu opportunitajiet ta' xogħol setturi ekonomiċi ġodda u mhux xogħol prekarju li jħallas bi ftit. Tkellem anke dwar is-settur tas-saħħa. Irridu ninvestu bix-xieraq fl-isptarijiet tagħna. Irridu l-isptarijiet li tajna lil barranin lura fidejna. Bernard Grech irrefera l-investiment li hemm bżonn isir fis-settur edukattiv. Ejjew nagħtuhom lill-ulied dan in-nazzjon dak li huwa ħaqhom bidriet, dak li sibna aħna. Meta konna għadna żgħar, konna għadna żgħażagħ u Gvern Nazzjonalista fetaħ il-bibien tal-Università beraħ għaliex dejjem emmen fl-edukazzjoni. U għamel aċċenn fuq l-importanza li jkollna korp tal-pulizija iktar attrezzat. Jerġa' jkollna korp tal-pulizija serju li jinvestiga u li jieħu l-azzjonijiet kriminali meta hemm bżonn mingħajr ma jistenna l-qorti li tikmandah. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Grech insista li l-Gvern m'għandux jibqa' jitħalla jisraq lin-nies mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Nieħdu azzjoni fil-qorti permezz ta' kawża u allura qegħdin nistidnukom biex intkom tagħmlu kuntatt magħna. Dawk li diġà ġew se nkun qegħdin nagħmlu aħna kuntatt magħkom għaliex mhuwiex sew aħna mhux ser inħallukom li tibqgħu tinsterqu iżjed. Anzi, irridu li tieħdu fluskom lura. Marija Franca Lanza, Net News.